Bejn il-kliem u l-fatti, hemm baħar jikkumbatti matul l-aħħar sena fuq minn 30,000 persuna fiċċew Platt Sħun u servizz ta' Soup Kitchen fil-Belt Valletta. Dan huwa biss eżempju wieħed. Iżda l-Prim Ministru Robert Abela il-Gvern qed jaħdem biex ħadd ma jaqa' lura. Fejn tidħol il-qalb soċjali tagħna biex niżguraw li fis-soċjetà tagħna ħadd ma jaqa' lura. Iżda tassew bejn il-kliem u l-fatti hemm baħar jikkumbatti għaliex miċ-ċifra ta' 30,000 persuna li fiċċew is-servizz ta' Soup Kitchen kien hemm 200 minnhom li kienu tfal. F'Diċembru li għadda Net News kien ikkonferma li 91% ta' dawk li jagħmlu użu mis-Soup Kitchen huma Maltin. L-istess l-aħħar ċifri taw xhieda ta' kemm f'pajjiżna żdied il-faqar b'ċifri maħruġa mill-NSO jgħidu li 2 minn kull 10 jinsabu f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. Il-persuni f'riskju ta' faqar issa kważi qabżu id-90,000 persuna. Bi statistika reċenti maħruġa mill-YMCA turi li f'Malta hawn 400 persuna li m'għandhomx saqaf fuq rashom. Dan fil-waqt li huma 3,000 persuna li qed jgħixu fil-garaxxijiet buħut minnhom lanqas għandhom provista tal-elettriku. ċifri oħra juru li f'Malta hawn mal-1530 persuna li jaqilgħu biss €2.50 kuljum. Iżda għal Robert Abela skont qed jassigura li ħadd ma jaqa' lura għax għandu l-qalb soċjali. Fejn tidħol il-qalb soċjali tagħna biex niżguraw li fis-soċjetà tagħna ħadd ma jaqa' lura. Fi diskors li għamel il-ħadd f'Berkerkara l-kemm tenna stqarrija bħal din il-Prim Ministru naqas milli isemmi kemm hawn mediċini out of stock kif anki fuq ix-xandir nazzjonali l-persuna li jmexxi l-maħżen tal-mediċini tal-Gvern spjega li bħalissa huma 18 il-mediċini li huma totalment u għal kollox out of stock f'pajjiżna u dan ma jinkludix dawk li huma fi stock limitat. Abela m'għamel l-ebda referenza s-sitwazzjoni diżastruża fl-isptarijiet. F'diskors li f'waqtiet kien ikkaratterizzat minn attakki partiġjani, Abela ma semma xejn dwar in-nuqqas ta' ħaddiema fis-settur tas-saħħa. L-istess ukoll ma lissa l-ebda kelma dwar l-għoli tal-ħajja u lanqas kif se jkun qiegħed jara li żgħażagħ Maltin jibqgħu Malta jew li tal-anqas jaraw li f'Malta hawn futur.